L-ultimatum li tat l-MUT l-Gvern sabiex jintlaħaq bil dwar il-ftehim settorali issa ġie irtirat. Dan kif jidher li l-MUT se tkun qed tippreżenta dan il-qbil lill-għalliema li min-naħa tagħhom se jkunu qed jivvutaw jekk dan il-qbil għandux jiġi approvat jew le. Jidher madankollu li l-qbil bejn l-għalliema tal-MCAS u l-Gvern mhux ser ikun qed jintlaħaq fi żmien li ġej minkejja li l-etturi ma kellhom l-ebda għażla oħra ħlief li implementaw numru ta' azzjonijiet fosthom li ma jagħtux il-marki lill-istudenti. Il-Ministru qal biss li kien hemm laqat. Din il-ġimgħa li nisabu fiha kellek laqgħa ta' konċiljazzjoni marbuta issa din nitkellmu fuq l-MCAS mhux fuq il-ftehim settorjali imma fuq il-ftehim marbut b'mod dirett mal-MCAS li ma laqgħa ta' konċiljazzjoni saret u issa hemm aktar laqgħat skedati. Tant li dwar din il-kwistjoni tal-MCAS lanqas biss hemm timeline ċar. Hemm xi timeline dwar il-qbil mal-MCAS? Il-timeline huwa li naħdmu ta' kuljum sabiex insolvu din il-kwistjoni illi tant qed taffettwa propju kemm l-edukaturi il-ħajja ġenerali ġewwa. F'dawn l-aħħar jiem numru ta' studenti l-mentaw kif l-eżamijiet tagħhom qed tinbidlilhom id-data u għadhom ma jafux meta se jsiru synoptics. Da minn barra l-fatt li l-protesti fl-MCAS ilhom iktar minn sena għaddejjin. Tant li l-studenti stess spiċċaw jgħidu li dan il-fatt qed juri biċ-ċar kif l-edukazzjoni mhix priorità f'pajjiżna u li dan huwa t-tort tal-awtoritajiet.